Il-Prim Ministru u l-membri tal-Kabinett huma marbuta li ta' kull sena jagħmlu pubblika dikjerazzjoni tal-assi tagħhom. Din id-dikjerazzjoni tinkludi d-dħul li kull Ministru jkun għamel matul is-sena ta' qabel, il-flus li jkollu depożitati fil-banek, il-proprjetajiet li tagħhom ikun sit, self li jkollhom il-banek u investimenti lokali u barra mixtutna fost oħrajn. Fil-jiem li għaddew One News ħares lejn id-dikjerazzjonijiet tal-assi preżentati fil-Parlament fl-aħħar 8 snin, jiġifieri kemm ilu Prim Ministru Lorenz Gonzi. One News iżda ma sabx kopja tad-dikjerazzjonijiet tal-assi tal-Prim Ministru, tal-Ministri u tas-Segretarji Parlamentari ta' sentejn partikolari, l-2005 u l-2007. U dan għaliex f'dawn is-sentejn dawn id-dikjerazzjonijiet tal-assi għal xi raġuni ma kinux ġew ippreżentati lill-Parlament. Fl-aħħar jiem wara mistoqsijiet ta' One News sar magħruf li l-Ministru Austin Gatt għandu kont bankarju fl-Iżvizzera li kien ilu ma jinkludih fid-dikjerazzjonijiet tiegħu tal-assi sa mill-2005. Skont huwa biżball. Dwar din il-kwestjoni, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal li huwa jemmen il-Austin Gatt għaliex skont huwa Gatt huwa bniedem strett.